Tnediet uffiċjalment il-qalba diġitali ta' kif il-mappa ta' Malta evolvit bejn l-1896 u l-1927. Din tnediet mis-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia. Daniel Fenek mill-Unit tar-Riċerka u l-Ippjanar spjega kif dan il-proċess kien jikkonsisti f'riċerka wiesa u innovattiva li waslet għal ħolqien tal-mappa magħrufa bħala l-Joint Ordnance Survey of Malta. Hija permezz ta' Records and Archives ġewwa l-Public Waste Department fejn għamilna digitization ta' 150 sheet. Dawn 150 sheet itqiegħdu fuq sistema tissejjaħ GIS, Geographic Information System. B'dak il-mod il-mappa ġiet ikkrejata możajk waħda fejn tista' tiġi apprezzata mill-pubbliku u akademiċi. Waqt it-tnedija, il-Ministru responsabbli mix-xogħlijiet pubbliċi, Chris Bonnet, sostna li dan huwa eżempju ta' kif trasformazzjoni diġitali ma tfissirx biss li jingħataw servizzi online imma jfisser ukoll li nipproteġu l-eruq tagħna li jitgawdew mill-ġenerazzjonijiet futuri. Is-Segretarju Parlamentari Farrugia saħaq kif din l-inizjattiva tikkonferma kemm minkejja li d-Dipartiment huwa l-eqdem wieħed fis-settur pubbliku matul is-snin abbraċċa l-qalba teknoloġika u qiegħed jaħdem qatih biex ikompli jiġġedded. Din il-qabża diġitali bla preċedent ser tkun qed tfisser għajnuna għall-entitajiet governattivi u oħrajn għat-twettiq tal-proġetti kapitali kif ukoll minn diversi istituzzjonijiet akademiċi bħall-Università ta' Malta. Huwa konkluda jgħid li dan l-investiment li sar fuq dan il-proġett jimxi id fit ma' wieħed mill-4 pilastri tal-Viżjoni Malta 2050. Dak li ċ-ċittadini jkollhom servizzi aktar aċċessibbli permezz ta' teknoloġija avvanzata u l-qalba diġitali.